Fil-konferenza tal-aħbarijiet il-Partit Laburista ppreżenta figuri mir-rapport tal-Assembleja Parlamentari li jikkonfermaw li s-sistema ġudizzjarja u tal-intern mhux qed tiffunzjona. 64% tal-priġunieri, jiġifieri madwar 350 priġunier, għadhom qed jistennew biex jgħaddu proċeduri fil-qorti. Din iġibna fil-pożizzjoni biss qabel pajjiżi mill-Afrika fosthom in-Niġerja, Bolivja u l-Mali li huma l-agħar fil-klassifika. Meta kont qed nitkellem fl-OSCE fil-Kumitat dwar id-Drittijiet tal-Bniedem, ħaġet il-figura li Malta hija l-agħar fost 27 mill-Ewropa u fost l-agħar mill-56 pajjiż tal-OSCE. Aħna niġu wara pajjiżi Afrikani, ġifieri qed nitkellmu meta għandek popolazzjoni ta' 580 ċirka fil-ħabs u għandek 64% tagħhom qed jistennew illi każ tagħhom jiġi deċiż. Hemm xi ħaġa ħażina mhux qed tiffunzjona fis-sistema ġudizzjarja mas-sistema korrettiva. U akkomplajt ukoll li problema oħra hija l-fullar fil-ħabs u meta mqabbla ma' pajjiżi oħra hemm perċentwal ta' kważi 103%. Tkellem ukoll il-kellim ewlieni Laburista Michael Falzon fejn fakkar li l-problema ta' droga kibret minn waħda ta' abbuż għal sitwazzjoni ta' traffikar organizzat ta' droga fil-ħabs. Kif jirriżulta ċar, is-sitwazzjoni f'pajjiżna hija verament sfortunatament waħda ta' inkwiet kbir, ġifieri saħansi tarrankjajna fost l-aħħar mill-pajjiż OSCE kollha. Jidher bla dubju li waħda mill-problemi hija nuqqas ta' klassifikazzjoni li għandna fil-ħabs tagħna u wkoll problemi oħrajn bħal għandek il-fatt li pereżempju għandek is-sezzjoni tal-jurs fil-ħabs. Bla dubju 4 snin moħlijin fejn ma sar xejn għajr tħallit tiddetorjeta il-pożizzjoni senar wara l-oħra. Kompla jgħid li l-aspett korrezzjonali fil-ħabs ma jistix u r-relapse rate hija għolja u inkwetanti ħafna. Inċidentalment uħud minn dawn il-problemi kienu fil-waqt li oħrajn għadhom jaqgħu taħt ir-responsabilità tal-Ministru Carm Mifsud Bonnici. Carm Mifsud Bonnici bħala Leader of the House issa qed ikarkar saqajh biex jiddeċiedi li l-Parlament jiddiskuti l-mozzjoni mresqa mill-Partit Laburista minkejja li kien hemm ftehim li kellha tiġi diskussa tal-aħħar ta' Jannar.